Il-Baħar Mediterran għadu qed jaffaċċja l-eżodu ta' mijiet ta' immigranti li qed jippruvaw jaqsmu lejn l-Ewropa. Tantu hekk li l-Italja fl-aħħar sigħat laqet aktar minn 400 immigrant waqt li f'pajjiżna kellna l-wasla ta' 77 persuna oħra. Il-wasla ta' dawn l-immigranti it-tielet waħda fi ftit jiem u l-ħames waħda matul dan ix-xahar ittella l-ammont ta' immigranti li ddaħlu f'Malta għal kważi 500 matul Jannar. Fil-fatt, it-tnejn filgħodu kellna l-wasla ta' 95 immigrant li segwew il-grupp tal-ħadd fil-għaxija li kien jgħod 47 oħra. Dan apparti li fl-istess jum tard wara nofsinhar, il-Forzi Armati ta' Malta ġabu lejn pajjiżna lil mara li kienet fi stat ħażin ta' saħħa. Magħha nġibu wkoll 3 tfal. Sadattant f'Taranto l-Italja, it-tlieta fil-għaxija tniżlu 403 immigranti li kien ilhom għall-aħħar jiem maqbuda bejn sema u ilma fuq il-bastiment Ocean Viking. Minn barra l-gruppi li ddaħlu fl-Italja u f'Malta għatem 237 oħra abbord il-bastiment tal-Open Arms li salva 3 gruppi finqas minn 24 sija. Fl-aħħar 5 ijiem fil-fatt kien hemm 9 talbiet għall-għajnuna b'total ta' 650 persuna abbord dawn id-dajjes. Waqt li għaddejja din il-kriżi fil-Baħar Mediterran, in-Nazzjonijiet Uniti bagħtu missjoni speċjali fl-Italja biex tiddiskuti wkoll din il-kwistjoni.